Malli jiftaħlek il-bib u jsellimlek, Carmel, jew aħjar ċali, jtik l-impressjoni li bħal ħafna anzjani oħra se jqatta jum rilassat. Iżda lil ċali x-xorti ma daħqitlux. 10 snin ilu, il-mara tiegħu Mary bdiet tuli sinjali ta' dimensja. Naturali jibda jinbidel. Kien hemm traskuraġni ħafna affarijiet li bil-maqlub tal-li tkun in-natural. Jekk pereżempju kienet taf dan umur int u għamel int, ma konx nista' niċċaqlaq biha. ċali spjeganna li kollox kien ċar meta waqt btala tal-familja fl-2012 bintu innutat li omma mhux tirreaġixxi bħas-soltu. Żjara għand it-tabiba hekk kif waslu lura Malta kienet beżbiża kbira għalihom. Dikinhar ġiet diagnosed 2012 u minn dikinhar law dejjem sejra lura, dejjem xi ħaġa ġdida. Carmel għalinna li huwa martu sabu wenz kbir fid-diversi servizzi li joffri l-gvern għall-persuni bil-kundizzjoni tad-dimensja. Fil-fatt, u għala għal-fatt li għall-ewwel darba l-gvern qed jorganizza l-ewwel premijiet nazzjonali lil dawk li b'xi mod ikunu taw kontribut lil persuni b'din il-kundizzjoni. Jien ngħid għalija ngħidlek kont insib diffikultà kif se naħdem, għax kieku għalhekk qed nieħu pjaċir biha il-biċċa li se jsir. Għax se jkun hawn iktar għarfien, jien nixtieq bħalma għaqdiet oħra. Jkun hawn għaqda tagħhom dawn. Li minn kien bħali u l-qoddim jisibruħu waħdu. Jibda jgħin il-min għandu dil-problema, għax kikun kunu grupp. U naf li jena ħabib għawak diġa għawtnej, naf. ħabib tijaj u li diġa bdiet il-mara. Madwar 8 xhur ilu, Mary qalbet allar, tant li sa ġimgħa ilu kienet bil-griżma. Il-tabiba l-ewwel ma qalt li meta ġiet urata dak il-pażims fad-dewla. Għattila x'taħseb imma. Għalt li she's shutting down. Slowly, but peacefully. Għattila, imma dina ġifiri jena għalt li għamilla l-grizma, għalt li għaxek might take hours, might take days, might take months. Carmel għalinna li fost l-aktar affarijiet diffiċli għalih kien hemm dik li jaċċetta il-fatt li Mary tiegħu jaf ma tantx fadli l-amana. Fil-ħajja tibda tidra taqla d-daqqiet, imma terġa' tqum. Ma ngħidx li għaliex għalija u għax għalija, għax titkellem ma' ħafna nies kulħadd tibda tisma' kaljaw. Carmel isir ftit serħan fil-fatt li jaf li martu mhux dbati, għalkemm biex jieħu ħsieba għandu bżonn is-saħħa. Saħħa mhux biss fiżika, iżda wkoll dik li tista' tagħtik l-imħabba. Min tkun tħobb mhux il-mara biss. Tkun fik tħobb tgħin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.